Narrattivi familjari li llum saru norma tal-ġurnata dak li għamel ta' kuljum l-individwu, riflessjonijiet ta' żagħżugħa f'soċjetà kontemporanja. Dan kollu wieħed jista' jaraħ f'wirja tal-arti bl-isem Lost in the Ether li qed tittella fil-kamra ta' fuq fl-imqabba mill-artista Nicole Xiberras de Bono. Nicole qalet ma' Net News kif intlaħaq il-kunċett ta' din il-wirja u kif ukoll it-tifsira ta' warajha. Waqt il-pandemija ma tantx kelli suġġetti ximpinġi. Allura spiċċajt għadna grupp ta' artisti online fejn bażikament jisna konna nibgħatu ritratti lil xulxin u nagħtu idejat lil xulxin anke ta' kif mod ta' kif għandna npinġu u kellna qattana ħafna żmien flimkien fejn basically ħloqna kunċetti differenti b'mod kif noħolqu l-arti bil-limitazzjonijiet li kellna dak iż-żmien. Imma l-idea oġbitni ħafna u bqajna nagħmlu anke wara li restrizzjonijiet they were lifted. U ħloqt din il-collection ta' 15 oil paintings bażikament fuq din l-idea ta' momenti intimi ta' kull jum li forsi xi kultant ma nkunux qegħdin nindunaw li xi qed inħarsu. U bażikament nuża momenti sempliċi ta' kuljum u nagħmilhom aktar poetiċi u żbieħ. Nicole qalet magħna l-istil li beħed pinġi l-arti u kif ukoll għaliex qed tuża dawn il-kuluri. Il-palett hija limitata imma naħseb li kif qed nuża hemm ħafna varjetà. Inħobb nuża kuluri pjuttost naqas saturated kif tistgħu taraw. Inħobb l-aħdar ħafna m'hemmx raġuni ta' barra minn hawn fejn nuża ġust inħoss li bħala kulur bħala meta nużah waqt li nkun qed naħdem vera joħroġ naħdmu tajjeb flimkien joħroġ ħafna shades differenti żbieħ u nħoss li huwa vera mod kif jista' jaqla pittura l-kulur aħdar partikolarment. Il-wirja tiftaħ kuljum mis-6 ta' filgħodu sa nofsinhar u wieħed għandu l-opportunità li jmur u jara din l-eżibizzjoni sa 12 ta' Settembru li ġej.